Ożżu l-irsim Malti u l-kanzunetta Maltija għax dawk huma tagħna. L-unur tal-premju Anja li tibqa' se jmur għal Sani Aquilina. Ekku Sani twilet Bormla fl-1946. Ta' 9 snin ħareġ idoq mal-banda ta' Bormla fejn jagħmel 40 sena sħaħ bandist u ħafna snin fil-kumitat. Fl-1965 flimkien ma' 4 żgħażagħ oħra waqfu il-grupp mużikali The Lost Sound u Sani il-kantant ewlieni beda jikteb l-ewwel kanzunetti tiegħu għal dan il-grupp. Għandu għal-qalbu l-sin Malti, il-kidba, il-mużika u l-arti. Kiteb u jipproduċa programmi għal-radju u għal-televizjoni. U wkoll imsieħeb fl-Akkademja tal-Malti u fl-Aqda Poeti Maltin. Kitbit tiegħu deru f'ġurnali, rivisti, f'antoloġiji u nstemaw fuq ir-radju. Sani Aquilina irnexxielu jikteb kemm xogħol klassiku kif ukoll kidba leġġera. Kiteb bosta kanzunetti ma' diversi kompożituri speċjalment ma' Jason Kassar. Għal-Festival Anja tal-Poplu kiteb il-kanzunetti Anja til-Poplu li għada s-sigla tal-Festival sal-lum isma' Niftit Ħabib, it-tlet bliet li kisbet it-tielet post, Nożu il-Wirt u Anja Maltija. U ħasem festival soħra Maltin fejn dejjem kiseb riżultati tajbin kif ukoll festivals barranin fosthom il-Eurovision The One That I Love li ġiet fit-tielet post fil-Eurovision Song Contest tal-1998. Ingħata premju speċjali fil-Malta Music Awards tal-1998 u ħasem f'Oslo fin-Norveġja bil-kanzunetta My Dream. Kiteb oratorju u 3 kantati u bosta innijiet li jitkantaw b'devozzjoni fis-Santwarju ta' Marija Immakulata f'Bormla fil-jiem tal-festa. Sinjuri Sani Aquilina! Proset Sani, dan il-premju prestiġju se jippreżentaħulek is-Sur Charles Schembri li huwa membru tal-Kumitat tal-Anja tal-Poplu. Nixtieq ngħid grazzi ħafna l-ewwel nett rajna ħafna talent illejla lill-Alla illi kull talent ġej minnu, lill-Kumitat tal-YTC illi jiena naf kemm jaħdmu anki meta ħafna żmien ħadna sehem, il-diriġenti ta' dan l-onur illi jiena nħossu mhux għalija personali imma rikonoxximent għal dawk li jaħdmu għal kanzunetta Maltija. Nixtieq ngħid ukoll grazzi ħafna lil dawk li ħdimt magħhom, mod speċjali Maestro s-Sur Mastreċi Berras u b'mod speċjali li ktibt ħafna kanzunetti miegħu u għandu merti niktar minni Jason Paul Kassar illi miegħu ħdimt ħafna kanzunetti. Fosthom kanzunetti li rappreżentaw lil Malta b'suċċess barra minn Malta u il-lejla fis-CD min xtara CD għandkom ukoll kompożizzjoni ta' Andrew Zara u klim tiegħi illi b'dedika lil Budaj illi kien wieħed mill-aqwa għannejja u li olla lana il-fuq. Nirringrazzja ma' speċjali l-familja tiegħi li dejjem kien koraġġietni u tatni sosten u fuq kollox nirringrazzja lilkom li qegħdin hawn il-lejla li tħobbu l-kanzunetta Maltija. Ożżu l-irsim Malti u l-kanzunetta Maltija għax dawk huma tagħna. Tagħna l-koll. Grazzi ħafna. Proset. Proset Sani.